U sama t-toma tal-ilma tiġi tajba li nħobbu aħna dejjem għandna xi ħaġa wara xi mmorru qed nitkellmu dwar ir-reverse osmosis. L-ar, kif intlu l-ħaġa u kif taħdem reverse osmosis. Alright, jina grazzi ħafna. Bażikament biex niftiem naqra ħjar. Ir-reverse osmosis l-standard setup biex niftehmu ħafna madrabi jkollok 5 stages għandek tlieta hawn taħt u tnejn hawn fuq fejn dawn it-tlieta qed inaħulek ħafna mill-impurities li jistgħu jkollok fl-ilma li dieħel għall-ġoddar. Dan l-stage, il-fourth stage huwa fejn jissepara dak li issa huwa pure li huwa taqjeb u dak li għadu mhux pure so ħafna midrabi l-arrow bażikament tiddiskardja titfaw ġodrejn, jidħol ġod-tank fejn għandek 9 litri fejn inti jkun jagħtu kollok l mal-est biex jiġi konsumat u kif tixel il-vit inti meta tagħmel xi ħaġa hekk joħroġ jgħaddi mill-aħħar stage u minn hawnhekk jidħol direttament tal-ġol mixer biex itik l-ilma li jkun filtered. Għandek bżonn pompa li tiġi fis-sistema nifisa u ovvjament electricity supply. F'termini ta' flus, jekk kien naqablu għama fl-ixkun tal-ilma, ma' pakkett tal-ilma. Kif tiġi? Kemm tiġi effiċjenti? Hija mistoqsija tajba ħafna, bażikament meta tikkonsidra jekk ikollok sistema li qed teħli il-massimu li tista' taħli bażikament huwa xorta li l-ilma jiġik bejn wieħed u ieħor 2 cents per liter, jiġifieri pakkett ta' 6-pack, jekk kull fl-ixkun huwa 2 liters jiġik 24 cents. Ġifiri hija xi ħaġa cost saving kbira, speċjalment kulħadd juża bej pakkett jew tnejn minimum fil-ġimgħa. Issa ħafna drabi laqqas biss huwa l-każ, jiġifieri jekk inti mhux qed tuża l-massimu ta' ħela s-sistema għax bażikament l-ilma m'għandux għalfej inadda f'daqshekk għax l-ilma huwa tajjeb. Allora ħajġik ħafna iktar komdu, eżatt, u cost effective, eżatt. U l-għu għarra jtek tamen, jisu test. Iva, bażikament, inti għandek il-total dissolved solids, dawk li huma l-impurities jisom ġol ilma, u inti mill-main tara il-sistema tiġri mal-lowel, ġri taħdem mal-lowel, li mill-main għandek eżempju 800, 600, u mill-reverse osmosis jinżel sa 130 u xi kultant meta tkun għadek kemm biddilt il-filters jerġa' jinżillek għax il-filters ikun għadhom ġodda u jkunu iktar effiċjenti. So ġieri jinżillek biex inti jekk taf li kemm jista' jkun taf li xorta żammejt il-minerali u l-affarijiet li huma tajbin biex tixrob plus li biddilt ukoll it-toma għax l-aħħar stage huwa fejn jagħti t-toma lill-ilma, ġifieri dik hija importanti ħafna. Issa, laqbadni għafu il-toma. Jek bħali tħobb ħafna l-sparkling, għam soluzzjoni l-sparkling. Iva, mela l-ewwel ħaġa li l-reverse osmosis xorta jrid ikollok ħalli inti dak kull ħaġa li qed tixrob hija purifikata u għaddit mir-reverse osmosis. U mbagħad hemm sistemi oħra li bażikament mill-fera ta' fejn ikun filtered l-ilma jinfetaħ fit-tnejn biex inti n-normali room temperature imur ġol-kċina. U l-ferra l-oħra tmur għal din il-unit li qisha simili bħala spazju qisu computer eżatt. Fejn m'hemmhekk is-sistema skont x'tafsilha inti ttik jew sparkling li jkun kiesaħ diġà chilled water jisek ħriġtu minn ġol friġġ u boiling water ukoll. Ġifieri llum il-sissa le ma konventa. Bħala maintenance. Iva. Ġifieri speċjalment il-maintenance ħafna midrabi kull min jixtri reverse osmosis ukollu żewġ options. Jew timmantni s-sistema inti ġifieri approximately jkun xi 25 euros fis-sena biex tbiddilla l-filters u l-membrane u l-post carbon dawn jitbidlu kull sentin. Jew inkella minn fejn tixtri is-sistema jaf ukoll joffrilek maintenance agreement biex joħodlok ħsieb is-sistema.